Il-grupp liħor ta' nutrienti huma nutrienti li irrelevanti kemm tieħu l-om, il-ħalib xorta ħajkun fih biżżejjed. Good snacks għandhom ikunu biżżejjed. U jekk taqgħad daw it-tlet components ħafna drabi mhux ħajaqbdek ġuħ daqshekk malajr. Biex tgħinek iżżomm iktar mimlija li iktar ma tesponi il-tarbija għal daw it-tomiet differenti waqt breastfeeding, jista' jkun li waqt weaning għandhom iktar ċans li jaċċettawlek ikel differenti, ikel ta' toma differenti. Issa l-alkohol mela simili bħal kaffeina tgħaddi ġol breast milk u wkoll il-baby idum ħafna biex jipproċessaħ. Illum fuq kelmiet ma' Bambinelli, għandna magħna lil Ellison, nilqak magħna, grazzi tal-li lqajt l-istedina tiegħi. Ellison hija midwife ġewwa Delivery Suite u wkoll għandek il-paġna tiegħek ta' Nutrition Midwife u xek di Nutrition Midwife. Nimmaġina li nutrition huwa l-qalbek ħafna. Ija, huwa suġġett li dejjem kien għal-qalbi, u infatti wara l-estate il-degree tal-midwifery għamilt Master Specialized f'Nutrition. U issat naqqadhom it-tnejn il-nutrition u l-midwifery u krejaj din il-page biex nikrea aktar awareness u nagħmel ukoll sessions fuq il-nutrition għal-mothers. Proset, ideja sabiħa ħafna. Dejjem tajjeb li nisel ma qatt mu telf. U llum fil-fatt dak ħandiskutu ftit in-nutrition waqt il-breastfeeding. Għaliex forsi xi ħaġa li ħanejdu għek, ma mux bizzejet awareness, u għidiluja mux kem tredda, kem taħt il-breastfeeding. Namlu ħafna awareness fuq l-importanza tal-breastfeeding, ovvjament l-importanti li t-tarbija ultimate li tkun qed tixrob, imma ninkoraġġixxu li nippruvaw il-breastfeeding. Ovvjament għax huwa in-natural, apparti li hemm il-bonding u hekk. Imma, is-suġġett tal-lum, nutrition waqt il-breastfeeding. Meta ngħidu nutrition waqt il-breastfeeding, hemm xi nutrienti illi huma essenzjali li l-ommi kollha waqt li qiegħda tredda t-tarbija bħal meta pereżempju hemm ċertu nutrienti li huma importanti waqt it-tqala? Mela, hemm ħafna nutrienti importanti għal waqt il-breastfeeding, però nistgħu naqsmuhom qishom f'żewġ gruppi. Mela, hemm grupp ta' nutrienti illi jekk l-om ma tieħux biżżejjed minnhom mela il-ħalib ħajkollu nuqqas minnhom. Dawn huma bħal pereżempju vitamina A, li ssiba fil-sweet potatoes, karotti, fwiet, il-vitamina D li ħafna drabi is-sors tagħha l-main source fil-verità huwa x-xemx. Però tista' toħodha mid-dieta minn ċerti tipi ta' mushrooms, ċerti tipi ta' laħmijiet, però fil-verità ħafna nies għandhom nuqqas minnha, ġifieri il-vitamina D nirrekomandaw ukoll li jieħdu supplement min għandu nuqqas ta' vitamina D. All right. U supplement toħodha l-om? Toħodha l-om, toħodha l-om. Hemm ukoll il-vitamini B, hemm il-B1, B2, B6, B12, dawk issibhom f'ħafna tipi ta' ikel bħal laħam, ħut, tipi ta' ħaxix aħdar, nuts, seeds, legumes bħal chickpeas. U hemm ukoll is-selenium li ssibu fil-Brazil nuts u hemm ukoll l-iodine li ssibu mainly f'tipi ta' ħut bħal kod fil-bajt u f'dairy products. Issa ovvjament m'hemmx għalfejn toqgħod taħseb din lista twila, imma kif qed tinnota il-maġġoranza tal-ikel li semmejt huwa ikel healthy, mhux ikel proċessat, whole foods, eżatt, li huma nutrittivi ħafna. Issa il-grupp ieħor ta' nutrienti huma nutrienti li irrelevanti kemm tieħu l-om, il-ħalib xorta ħajkun fih biżżejjed. Ir-raġuni hi li jekk l-om mhux qed tieħu biżżejjed, il-ġisem ħajjieħu mill-istores tal-om biex jipprovdi lit-tarbija. Ġifieri l-om importanti li tieħu minnhom mhux essaċ għas-saħħa tal-baby l-iktar, però għas-saħħa tagħha. Għax inkella hi ħajkollha nuqqas minnhom. L-iktar komuni huwa l-ħadid, li diġà ħafna nisa wara li jkollhom tarbija jkollhom il-ħadid li jkun daqsxejn baxx, ġifieri importanti li jieklu ikel qoli fil-ħadid, bħal laħam aħmar, ħaxix aħdar,
u tajjeb li magħhom tieħu vitamina C li tgħin ħafna għall-absorption, il-kalsjum, dik ukoll, il-ħalib dejjem ħajkun fih biżżejjed tal-brest, ġifieri jekk l-omm mhix qed tieħu biżżejjed hi ħajkollha nuqqas minnu u dan issibu mainly f'dairy products, l-iktar sors tajjeb. U wkoll hemm il-folate li ssibu f'beans, leafy greens u asparagus. Dawk ishom the three main ones. Ovvjament hemm ħafna minerali, vitamini, għal ħares noqogħdu nsemmu kollox, imma dawk huma l-iktar main. Issa bħala vitamins, għax semmejt il-supplement għal-vitamin D. Apparti hekk, nisa li kellhom bżonn jieħdu multivitamin waqt il-pregnancy, ħafna drabi hija rekomandata li jkomplu jieħduha. Eżatt. Mhux ħadd irreplace d-dieta, ġifieri billi tieħu multivitamin tgħid huwa mela nista' ma nikolx ħaxix, ma nikolx għax-xorta ħajkollok bżonn. It's just something extra to make sure li l-baseline level dejjem ikunu hemm. Imma ma jfissirx li pereżempju jekk ikun fih il-ħadid mela nista' ma nikolx maħmar. Xorta trid tiekol għax imbagħad eventwalment inti m'intix ħadd tkompli tieħu il-multivitamin. Meta twaqqafha tittara li għandek dieta tajba xorta. U dik twaqqafha eżatt ma li twaqqaf il-breastfeeding jew idealment pereżempju tħalli xi xahar. Ara, mhux kulħadd l-istess, tiddependi wkoll id-dieta tiegħek kif inhi. Jekk inti tħoss li d-dieta tiegħek tinkludi ħafna frott, ħafna ħaxix, ħafna ħut, ħafna laħam, fil-verità, once li tieqaf breastfeeding tista' tieqaf toħodha u jista' jkun li anke waqt breastfeeding fil-verità jaf m'għandekx bżonna. Ħafna drabi ngħidu qisu the first 6 months li tkun breastfeeding tajjeb li tieħu, irrelevanti kif inhi d-dieta tiegħek. U mbagħad jekk tħoss li għandek bżonn tibqa' toħodha, you can go ahead. U once li tieqaf breastfeeding tista' tagħmel forsi ftit toħodha, imma m'hemmx as such recommendation. I mean, tara kif tħossok inti wkoll, I mean skont id-dieta. U id-dieta ħadd affettwa l-ammont ta' ħalib li tipproduċi l-omm? Issa, id-dieta mela it-tip ta' ikel li it-tip ta' ikel, eżatt. Iktar ħadd affettwa il-kwalità. All right. Mela, jekk ovvjament ħadd jiekol ikel proċessat ħafna jinnaf burgers biss, chips biss, daw il-ħafna jinnaf cookies, croissants u affarijiet. Ovvjament il-ħalib kif semmejna qabel mhux ħajkollu dak il-nutrienti essenzjali. Però pereżempju kemm tieħu ilma ħajaffettwa mbagħad l-ammont tal-ħalib. Jekk inti tkun nieqsa mill-ilma, l-ammont ta' ħalib jaf tħossu li ħajnaqqas. U jekk ma tkunx qiegħda tikol biżżejjed maż-żmien jaf tinnota wkoll li jibda jnaqqas l-ammont tal-ħalib. Alright, meta tgħid ma tikolx biżżejjed, mara li tkun qiegħda tredda, tittikol l-istess ammont ta' mara li mhux qed titredda, tittikol id-doppju, tittikol għal tnejn, kif ġili jgħidu waqt tqala, jew hemm ammont ekstra kemm tittikol biex tassigura li huwa biżżejjed biex il-ġisem kun jista' jipproduċi l-ħalib. Mela aħna ngħidu on average, sa din hija average għax ovvjament kulħadd għandu peace differenti, ġifieri ma tistax tagħti ammont li ħajkun tajjeb għal kulħadd. Però on average ngħidu li mara li tkun qiegħda tibreastfeedja tittikol around 500 calories extra minn mara li ma tkunx qed tibreastfeedja u ma tkunx pregnant, ġifieri extra minn ta' qabel il-pregnancy. Mhux 500 calories extra mit-third trimester biex niftehmu. Għax ovvjament hija waqt il-pregnancy ħażid fil-ammont ta' kaloriji, speċjalment lejn l-aħħar. Ġifieri inti tikkalkula skont kemm kont tikol qabel il-pregnancy. U ħafna drabi di tkun easy biex tagħmilha eżempju żid snack, żewġ snacks fil-ġurnata jew bej il-breakfast u l-lunch u bej il-lunch u d-dinner. Biex qisek ma jkollokx għalfejn tiekol meals kbar ħafna għax imbagħad tispiċċa jew tiekol iż-żejjed, jew kollok l-istonku mimli ħafna ma tkunx komda. Eżatt. Ġifieri żżid daqsxejn snacks throughout the day. Two good snacks għandhom ikunu biżżejjed. Fil-verità, naħseb kważi ħanitkellem għalija, naħseb qasta għaddi mingħajr snacks. Jiena vera kien jaqbadni ġuħ meta kont nagħmel jiena mit fit-tnejn huma breastfeeding.
Speċjalment fiż-żgħir vera kien jaqbadni ġuħ. Ovvjament kien jaqbadni iktar ġuħ fiż-żgħir il għaliex kien ikolli inqas ċans nikol, so ġismi kien ifakkarni fil-kbir kont noqgħod attenta li dan ikolli snacks, allura ma kontx nagħti ċans. Kontna iktar busy. Eżatt, ma kontx intih ċans il-ġismi jgħid li isma' ħoj tittikol. Imma fiż-żgħir vera kien jaqbadni ġuħ. U sfortunatament xaġa li żbaljajtu forsi li waslet biex anka fiż-żgħir fil-kbir. Vera kont lift il-peace bil-breastfeeding. Bil-fatt jgħidu vera tonqos għax jisulu l-tru jerġa' jmur lura postum. Ħabba issa jekk titnejdu aktar ta' Mela mhux problema. Fiż-żgħir kont innaqar dak li jiġi għal-għajnejja. Ngħid laqwa issa għandi l-ġuħ ħanikol u jekk kelli l-croissants kont nikol il-croissants. X'inhuma dawk l-snacks ħanejdu hekk ready to go to, ġifieri ma tiġ ħafna preparazzjoni. Għaliex ovvjament waqt il-breastfeeding jiena kont insejħlu kważi full-time job għax jirrikjedi ħafna ħin. Anke li tuħsib tiegħek innifsek hija parti mix-xogħol tal-breastfeeding ħanejdu hekk. X'inhuma dawk ready to go to snacks? X'tista' tissuġġerixxi li huma healthy? Li forsi tajjeb li persuna li qed tagħmel breastfeeding ikollha d-dar biex f'każ li pereżempju taqbad il-ħatfa tal-ġuħ, issibhom u taf li qed ikun xi ħaġa li hija nutrittiva kemm għaliha u kemm għat-tarbija. Mela, ovvjament hemm ħafna affarijiet li tista' tieħu da jiddependi skont it-tastes tal-persuna, imma ġas biex nagħti ftit eżempji. Eżempju, xi ħaġa easy ħafna li qed tieħu ftit Greek yogurt u titfalu naqra nuts, eżempju fuq jew daqsxejn frott imqatta, jew xi eżempju peanut butter. Meta ngħidu nut butter dejjem dak li jkollu no sugar added, jiġifieri li jkun nuts biss jew seeds biss. Eżatt, ikun 100% nuts. 100% eżatt. Tista' tieħu eżempju xi tuffieħa jew xi dates. B'xi tip ta' nut butter, ġifieri peanut, almonds, sunflower, sesame, anything. Għax dak fih kaloriji, però fih ħafna nutrienti wkoll fl-istess ħin. All right, okay. Mbagħad tista' tieħu snacks forsi bħal meta tieħu cereal tieħu eżempju l-overnight oats jew l-oats. Tista' tipprepara eżempju container ħalli tgħid meta jkollok il-ġuħ tfajt ftit ġo bowl u għandek snack. Alright. Tista' wkoll forsi affarijiet inqas ħelwin jekk forsi tippreferi savory. Tista' tieħu eżempju xi rice cakes bil-hummus fuqhom. Jew rice cakes b'xi ricotta u tadam fuqhom. Jew jinnaf crackers bil-ħjar u l-istess xi ġobon jew xi hummus. Tipprova l-importanti li jkollok mhux bħal semmejt eżempju croissant. Dak basically carbs biss. U ħafna drabi ħatiklu u ftit wara ħajerġa' jaqbdek il-ġuħ. Tipprova kemm jista' jkun fl-snack iddaħħal ukoll ftit protein. Biex semmejna eżatti bħal semmejna l-ricotta, l-hummus, il-peanut butter, il-Greek yogurt, daw kollha fihom proteini u fiber. Issa fiber issiba eżempju jew fil-frott, jew fil-whole grain crackers. Jew fil-rice cakes, eżempju tista' flok crackers tagħmel rice cakes. U di jekk taqgħad daw it-tliet components ħafna drabi mhux ħajaqbdek ġuħ daqshekk malajr. Biex tgħinek iżżomm iktar mimlija. Tista' wkoll eżempju minn qabel tipprepara issib ħafna riċetti online daw id-date and oat energy balls. So jmen dawk tippreparhom minn qabel, ġifieri mhux xi ħaġa. Imma tista' tagħmel 20 eżempju u tgħid din hemm lesti just in case ikollok bżonn. Tipprepara l-ġimgħa pereżempju toħodha snack afternoon snack għall-argument. Għax jiena naħseb hemm din misconception illi titri wkoll ħafna carbs. Meta tkun qiegħda breastfeeding, kull il-carbs ħajkollok il-ħalib. It's not just carbs. Le, il-carbs ħajjejnu, speċjalment bħal oats, barley, għaġin u patata, daw kollha carbs u kollha ħajjejnu. Però it's not just that. Għax jekk ħadd ikol carbs biss, l-ewwel net ħadd tkun il-ħin kollu bil-ġuħ. Għax mhux ħadd tkun mimlija. U ħadd tkun nieqsa wkoll minn ċerta nutrienti għax il-carbs, fihom nutrienti, però l-affarijiet l-oħra li fihom eżempju l-proteini bħal ħut, laħam u hekk, jew li fihom il-fiber bħal ħaxix, frott, ħajatu ħafna iktar nutrienti lil-meal, eżatt, il-ħalib, eżatt. U semmejt li qabel fuq l-ilma.
On average jisu ngħidu li idealment tieħu around 3 liters ta' ilma per day Il-laħwa. waqt breastfeeding. Waqt Issa breastfeeding. ovvjament di kifet tal-calories skont il-pis tal-persuna. Ħadd varja u skont kemm tagħmel eżerċizzju. Għax eżempju xi ħadd li jagħmel ħafna exercise jaf ħajkollu bżonn iktar, xi ħadd li ma jagħmel xejn jaf ħajkollu bżonn ftit inqas. Okay. Però isek biex tieħu gwida li tara tixrob biżejjed, importanti li ovvjament kull meta jaqbdek l-aċ tixrob l-ilma, mhux affarijiet oħra, ħalli dejjem tari għandek biżejjed. Okay. Meta tħoss ħalqek xott, ixrob l-ilma ġdik ukoll hija sign ta' dehydration. Dehydration, ekku. U mod kif tinduna iktar viżwali hija mill-pipi. Jekk tara li l-pipi hija skura u għandha riħa qawwija, riħa ta' pipi biex niftehmu. Ħafna drabi dik tfisser li dehydrated. Ġifieri tixrob iktar l-ilma. Il-pipi kemm jista' jkun ħatkun ċara u bla riħa. All right, okay. Jiena kont naċċerta ruħi li l-lesti tazza għal-waqt li qed inredda għax kien jaqbad niaġ kbir dak il-ħin. Dik tajba ħafna infatti ħafna nies hekk jagħmlu tara li ħdejk ikollok xi ħaġa x'tixrob u xi ħaġa xi tnaqqar just in case jaqbdek il-ġuħ waqt li tkun qiegħda tredda. Tajjeb. Issa bħala ikel, l-ewwel semmejt il-peanut butter. Meta jkun hemm ikel illi ħanejdu hekk ikollu high risk of allergies, fil-verità ovvjament jiddependi wkoll mill-istorja tal-familja. Jiena f'eżempju l-peanut butter, il-bajt illum il-ġurnata nisimgħu ħafna, frott bħalma huwa l-frawli. Dan huwa ikel li ġeneralment b'mod speċjali fit-tfal għamilna żmien ngħidu jieħduhom wara sena. Issa l-lum il-ġurnata bdejna nintroduċuhom iktar kmieni biex għax apparently ikun hemm inqas riskju ta' allerġiji. Waqt il-breastfeeding, jekk ovvjament it-tarbija tkun għadha mal-qitx dawk is-sitt xhur, xorta nista' niekol il-frawli pereżempju bħalis huwa żmien il-frawli. Avolja t-tarbija m'għandix sitt xhur jekk pereżempju għandi newborn jew għandi baby ta' xahar. Le, xorta, ma għandix taffettwa, ġifieri inti bħala ikel tista' tieħu dawn l-affarijiet li semmejt frawli, peanuts, bajt, tista' tieħu minnhom l-ebda anka l-għasel. Issa l-għasel ngħidlek għalfejn ma jistgħux jieħduh fil-każ. Nagħmel rida. Mela, affarijiet bħal peanuts, frawli u bajt, avolja hemm high risk ta' allergies fit-tfal, billi l-om tieħu ma jimpurtax daw mhux ħajgħaddu direttament ġol l-ħalib. Huma l-vitamini tal-ikel ħajjieħdu. Eżatt, huma mhumiex jikkawżaw allerġija fit-tarbija. Ovvjament hemm każijiet rari, kollox jista' jkun. Jekk eżempju għax hawn min babies li jkollhom allerġija għal ħalib eżempju, dik isa l-iktar komuni. Jekk ovvjament tibda tara ċerta sinjali fil-baby li il-ħalib mhux qed jaqbel miegħu, ovvjament importanti li tieħdu għand xi ħadd biex tiċċekkja u jafu mbagħad huma jirrakkomandawlek biex tbiddel il-ħalib. Imma jekk kollox ikun sewwa m'hemmx għalfejn ma tikolx dawn l-affarijiet. Issa semmejt li fuq l-għasel tista' tieħu wkoll ir-raġuni il għala tfal taħt sena ma jistgħux jieħdu l-għasel hija għax ikun fih ħtib ta' jista' jkun insomma għax mhux dejjem. Ikun fih ħtib ta' bakterja li l-istonku tagħhom għadu ma jafx jiġġieled kontrih għax għadu wisq immatur. Però daw tip ta' bakterja mhux ħajgħaddu minn ġol breast milk. U huma tip ta' bakterja li l-adulti u t-tfal fuq minn sena is-sistema diġestiva tagħhom tista' tiġġielidhom u mhux issa ħajaffettwhom. Tajjeb. U meta ngħidu pereżempju l-om qed tiekol spicy foods, żbina nħobbu l-spicy food, u ġieli kont ngħidu dak ngħid ħataffettwa it-toma tal-ħalib jew ikel li għandu riħa qawwija bħat-tewm. Dawk nevitawhom, nistgħu noħduhom? Le, mela dawk ħajbidlu żgur it-toma u anke r-riħa tal-ħalib. Bħal tewm, ħafna ċili, ħafna karri, daw it-tomit qawwija ħafna ibidlu it-toma u r-riħa tal-ħalib. Però din mhix xi ħaġa ħażina, mhix ħataffettwa kemm ħajixrob il-baby, mhux ħajjgħid li xorta ħajibqa' jixrob il-baby, mhux ħatamlu iktar fassi eżempju jew tikkawżalu xi sintomi oħra. Anzi, hemm ħafna riċerka li turi li iktar ma
tesponi il-tarbija għal daw it-tomid differenti waqt breastfeeding, jista' jkun li waqt weaning għandhom iktar ċans li jaċċettawlek ikel differenti, ikel ta' toma differenti. Għax tkun diġà toma li jkunu naqra familjari magħha mhux xi ħaġa kompletament ġdida. Ġdida, l-istra. Ma jfsirx ħajklu kollox ta' U le, mara kemm importanti li tvarja d-dieta kważi ħalli huma il-ħalib, anke li ma jidrawx li pereżempju l-ħalib dejjem għandu dik in-nota ħelwa. Mbagħad tiġi darba fil-lot ukoll spicy allura. Dejjem ikun daqsxejn differenti. Ikun daqsxejn differenti. Issa pereżempju xi ħaġa komuni fit-tfal, b'mod speċjali newborn sa 3 months, il-gass. Ovvjament minn ikun qed jagħti formula milk, hemm ħafna tipi differenti ta' formulas li huma adattati għal gass, però jekk tkun ħatati breast milk qabel immorru pereżempju għal daw drops illi huma tajbin għal gass. Hemm xi ikel illi jista' inaqqas l-inċidenza tal-gass fit-tfal u forsi nistgħu neliminawh mid-dieta tagħna biex it-tfal ma jbotux bil-gass? Ara din bħal kulħadd l-affarijiet li qabdu l-gass lil dik il-persuna mhux ħajkunu l-istess għall persuna l-oħra. Jekk ħanħu eżempju minnek eżempju, hemm dat tip ta' ikel li lilek is-soltu jqabdek il-gass. U mhux ħajaddi l-effett tiegħu mhux ħajaddi għall-baby. Ġifieri billi qabad il-gass lilek ma jfissirx ħajqabbad gass il-baby. Għax dik hija xi ħaġa li tiġri fis-stonku tiegħek mhux tal-baby. Però jista' jkun hemm ċerta tipi ta' affarijiet li inti tinduna tgħid meta nikol dil-ħaġa qisu l-baby qed ikollha iktar gass. So ħanipprova innaqqasha jew ma nieħodix. Fiha daqsxejn trial and error, m'hemm xejn żgur diet ikollix għax taqbad il-baby il-gass. Pereżempju il-pastard naħseb magħruf ma' ħafna li jista' jikkawża il-gass. Allura jiena kont neliminaħ kompletament. Le, ma saċ m'għandux jagħmel differenza. Xu l-effett huwa fuqek, mhux fuq il-baby tal-gass. Xorta batew. Għamil żmien kont inħu dairy free, affarijiet pereżempju bbażati fuq is-soja. Hija daqsxejn xi ħaġa ta' moħħi, imma xorta batew. Hija naqra trial and error, fil-verità hija xi ħaġa li tiġri u kultant ma tantx hemm mod kif tevita, ġast tgħin is-sintomi qisu tal-gass. Però m'hemmx ikel waqt breastfeeding li tgħid żgur da ħajqabad il-gass tieħdux. Jew da żgur ħajjejn eżempju għal-gass u tieħdu. Sissa m'hemm xejn provi li hemm dat tip ta' Ġifieri anke pereżempju jiena niftakar meta kien ukoll il-gass, speċjalment meta kont pregnant, kont nieħu l-kamomilla. Ġifieri billa ħanħu l-kamomilla, ma jfissirx li t-tarbija mhux se jaqbad gass għax li jgħinni għall-gass. Le, ma jaffettwax. Qed insemmi l-herbal teas. Il-herbal teas jgħoddu mal-ilma pereżempju bħal kamomilla, li huma decaffeinated dejjem qed ngħidu. Eżatt. Jgħoddu anke eżempju daw il-drinks forsi kultant iżidilhom daw il-sugar free flavorings, isek biex tbiddel naqra t-toma. Xorta huma ilma. Le, xorta huma ilma. Ovvjament l-importanti li ma toqgħodx iżid ħafna zokkor magħhom għax inkella tkun qed iżid wan il-kaloriji u t-zokkor mhuwiex l-aħwa ħaġa li tieħu. Imma jgħoddu bħala ilma, jiġifieri jekk tieħu mag ta' herbal tea, dak tista' tqisu bħala mag ta' ilma. Tajjeb, anke jiena bħalissa żeb jiġi x-xitwa tkun il-kesħa ġieli l-ilma. Fis-sajf tkun faċli. Imma forsi fix-xitwa l-aħwat li l-ilma. Imma l-inqas pereżempju jien naf jekk ma jgħod daqstu 5 mil, taf laħtuħu 4 herbal teas, ħajoddulek mal-ilma. Xorta jgħoddu iva. U mbagħad meta tixrob naħseb caffeinated drinks tixrob iktar ilma. Għalkemm caffeinated drink hemm xi ikel u xorb li jrid jiġi evitat kompletament kemm jista' jkun. Kemm jista' jkun. Ara, ikel xejn, as-sax tista' tiekol li trid. Bħala xorb, hemm żewġ affarijiet li rridu nqogħdu daqsxejn attenti, il-kafeina u l-alkohol. Mela ħanibdew bil-kafeina. Il-kafeina tgħaddi ġol breast milk, percentaġġ minnha mhux kollu ovvjament. U l-ixju hija li l-baby jipproċessa ħafna iktar bil-mod mill-adulti. Allura ħajibqa' ħafna iktar fis-sistema tiegħu. Issa il-kafeina essaċ mhux ħatamel ħsara l-baby, ġifieri il-baby mhux ħajġrilu xi ħaġa għax il-kafeina tiġi transfer ġol breast milk, però
jista' jkun li jkun iktar fassi, ma jkunx irid jorqod, bħalna meta nieħdu ħafna kafe ħafna kafe. u jkollok ħafna enerġija, l-istess jista' jaffettwa l-baby. Okay. So ovvjament, ma nsibx li xi ħadd jixtieq li l-baby idum iktar ma jorqod ġasta xi jkun Ma kafe. nimmaġinax. Ġifieri kemm jista' jkun tipprova tevita around 2 to 3 cups per day m'għandhomx jaffettwaw. Però jekk tara li xorta forsi l-baby tiegħek naqxej jsiet sensittiv għal kafeina, jaf ikollok tieħu ftit inqas. Naħseb jistgħu jżommu l-istess kontenut ta' waqt titqala. Wieħed anke ftit żgħir iktar fil-verità. Okay. Għax hu persentaġġ żgħir jgħaddi. Alright. Però toqgħod daqsxejn attenta ħalli ma jmux jagħmel xi lejl imqajjem għax tkun ħadd Ħabba l-kafe. Ma tantx Ma tantx tiġi kwerti titazza kafe mbagħad. Issa l-alkohol, mela simili bħal kafeina tgħaddi ġol breast milk u wkoll il-baby idum ħafna biex jipproċessaħ. Però l-alkohol hija differenti għax l-alkohol jista' jkollha effetti negattivi fuq il-baby. So kemm jista' jkun nippruvaw nevitaw, però jekk ovvjament kellek xi event jew xi tieġ u xrobt ftit, isu bħala regola ġenerali ngħidu kull drink li tieħu ħalli satejn qabel ma terġa' tibreastfeedja. Ġifieri, eżempju, jekk ħadd mort tieġ u ħadd drinks. Mela dawk b'kollox ħajjiġu 6 sigħat. 6 sigħat, biex terġa' tagħti breastfeeding issa. F'dawk is-6 sigħat jaf ħajkollok bżonn tekspressja x'jaf ħadd imtela bil-ħalib. Ġifieri sfortunatament dak li tekspressja mbagħad ħajkollok tarmieħ. Però wara 6 hours mbagħad tista' tagħti direct breastfeeding. Jekk ħadd drink wieħed, kull m'għandek bżonn tistenna satejn. Ġifieri fil-verità jekk il-baby kun għadu kemm xorob ftit qabel, in-next feed, jekk ikun ħaj jixrob 3 sigħat wara, tista' jieħu breast normali u m'għandekx għalfejn tarmi xejn. Alright, ġifieri kiena pereżempju morna ġej l-miliet. Eżatt. U edha breastfeeding u qabel bdejt niekol tajtu breast. Eżatt. U ngħid ħanħu ta' tsambit mal-ikel. U jmissu in 2.5 hours għax daw it-trabi mhux kollha l-istess. Nista' ntih normali m'għandix għalfej in-next feed narmija. Le, qabel dejjem konna ngħidu next feed tarmi. Jiena kont nagħmel infatti, alright. Imma meta ngħidu drink ġifieri 1 unit. 1 unit, eżatt. Għax ta' tsambit jekk timliha sa fuq net, ovvjament ħadd tiġi iktar. Eżatt. Imma jekk for every unit tħalli 2 hours. Jekk tieħu ta' tsambit u l-baby sija wara, ovvjament imbagħad tagħtih jew formula jew xi ħaġa li tkun expressjajt. Min ta' qabel. Min ta' qabel. Ġifieri tagħmel tajjeb li tuħx wieħed spermija just in case dejjem tajjeb, ifhem, just in case forsi kellek aptit flok drink tieħu 2, tgħidu hija għandi l-express. Eżatt, jkun naqra balance. Eżatt. Issa xi ħaġa li naħseb tikkonċerna kull li kollha tarbija hija li kemm jista' jkun tiġi fix-shape jew fil-forma u fil-piece illi kienet qabel. U naf min ma jagħtix breastfeeding ħabba din għax jgħid li għax waqt breastfeeding ma nistax nagħmel dieta pereżempju. Issa jiena fil-kbir irnexxieli nonqos waqt il-breastfeeding u kont nikol sewwa inqas milli kont qabel it-tqala. Fiż-żgħir le, imma għax ma naqqarx kif suppost. Kont nieħu highly caloric foods li fil-verità ma kienx fihom biżejjed nutrienti u fil-fatt l-ammont ta' ħalib li kelli u apparti ma kontx nixrob imma ma kellux jaqsam mal li kelli fil-kbir. Tista' tagħmel jew iżomm ċertu tip ta' dieta li tgħinek ħanejdu hekk tiġi lura fix-shape li kont waqt li qed tiredda li trabi. Mela, l-ewwel importanti li tiftakkar li ovvjament domt 9 months biex ġejt il-weight li kont, ġifieri ħajjieħu daqsxejn ħin. Mhux kulħadd l-istess, min forsi daqsxejn iktar lucky minn ħaddieħor li jonqos naqra iktar malajr, di bħal dejjem, ġifieri toqgħodx tikkumpara ma' nies oħra. Fil-verità waqt breastfeeding ħajkollok ħafna ġuħ u li nstesset li tittieħu iżjed kaloriji, però jekk kemm jista' jkun tiekol healthy diet, tixrob biżejjed ilma u forsi żżid daqsxejn regular exercise, pereżempju xi mixja, jew jekk kont tmur il-gym qabel forsi tibda tmur xi klass, jekk ikollok il-ħin għax ovvjament ħadd tkun daqsxejn busy. Ħafna studji juru li on an average person, ġifieri mhux qed ngħid x'ħadd underweight jew x'ħadd overweight,
jekk tonqos qisu nofs kilo fil-ġimgħa, mhux ħajaffettwa l-ammont tal-ħalib waqt breastfeeding. Però jekk tagħmel xi crash diet eżempju u ma tibdix tiekol biżejjed, Okay. żgur ħajonqoslok il-ħalib. Fis-sens inti irrid ikollok biżejjed kaloriji biex isostnu il-flow tal-ħalib għax jaf tinnota li mal-ħin ħajibda jonqoslok. All right. Li tista' tagħmel qisek biex forsi tgħin kif semmejt qabel tara li għandek daw l-snacks li huma daqsxejn iktar healthy, readily available, u forsi tevita li tixtri dal-ħafna imbarazz u mhux biex ngħid imbarazz imma Le ma tnifmek ikunu ħafna iktar proċessati. u li easy biex tiekol ħafna Eżatt, li minnu. jkunu faċli. Għax bħal gallettini tajbin, faċli ġifieri. tikol tlieta, imma Eżatt, mela. mbagħad jaf ftit wara xorta ħaterġa' tiekol. Eżatt. Ġifieri jekk hemm jista' jkun tevita li tixtrihom dejjem aħjar għax inti jekk tiftaħ il-kabordu dawk ħassib dawk ħatikol. Ġifieri Eżatt. kif tgħid, milli jkollok ħatiħu. Milli kollok ħadd xi kultant ħelwa tixtrihom, x'anke jkollok jien ngħid għalija jiena qażaqiqa fuq il-ħelu. Jekk ħajkolli banana u ħajkolli xi croissant, jekk il-ħin ngħidu croissant għandi aptit. Kważi ħjar tevita li jkollok jekk trid iżomm ma li tiekol healthy. Eżatt. Issa ovvjament jekk tixtieq forsi ftit għajnuna biex iktar tkun tista' forsi tiffollowja dieta li tkun healthy imma fl-istess ħin li m'intix qed tieħu iżejjed kaloriji li ħajkkawżawk jew ma tonqos jew iżżid iktar fil-pis. Ovvjament tajjeb li forsi issaqsi għal daqsxejn advice jew tmur għand xi ħadd biex you make sure li alla volja qed tipprova tonqos fil-pis, l-ewwel net mhux ħadd tagħmilha daqshekk fast, ġifieri hija xi ħaġa very gradual. U you make sure li xorta tkun qed tieħu n-nutrienti li jkunu biżżejjed għal waqt breastfeeding. Intermittent fasting ma naħsibx li huwa rekomendat, definitely not waqt itqala. Le, waqt breastfeeding żgur ma nirrekomandawiex għax kifet lek. Inti stesset kien ikollok ħafna ġuħ, ġifieri qasir nexxilek, probabbli tagħmilha. Nexxili issa. Inqomm bil-ġuħ ħaseb wara breastfeeding. Speċjalment tkun qed tqum bil-lejl. Le, intermittent fasting nevitawa żgur waqt breastfeeding għax ħajkollok ħafna iktar ġuħ tispiċċa u jaf kifetna ma tibkolx biżżejjed tispiċċa u jibda ftit inaqqaslek il-ħalib u inaqqaslek forsi l-kwalità jekk ma tkunx qed tiekol the right foods ukoll. Jien naħseb xi ħaġa oħra li taffettwa l-ammont tal-ħalib u naħseb anke l-burdera tal-hom l-irqat. Mela, l-irqat u anka l-istress fil-verità. Ovvjament nuqqas tal-qat tiġi fiktar huma interlinked, Eżatt. It-tnejn li huma jaffettwaw kemm b'mod dirett u kemm b'mod indirett. Meta tkun stressjata, ħajkollok żieda f'hormones jisimhom cortisol u adrenalin. U daw minnhom infushom inaqsu il-production tal-oxytocin li huwa hormon li jgħin fil-letdown tal-ħalib. Allura jekk tkun stress dik hija effett qisu dirett fuq il-production tal-ħalib. U b'mod differenti l-irqat hemm hormon prolactin li dan huwa responsabbli għal production tal-ħalib. U ħafna drabi dan jiġi produced waqt li tkun rieqda. Il-maġġoranza tiegħu jiġi produced waqt li l-om tkun rieqda. Ovvjament, jekk tkun nieqsa mill-irqat ħajaffettwa il-ħidma qisha ta' din il-hormon. Ġifieri dak huwa mod iktar dirett kif ħajaffettwa, però indirettament, ovvjament, inti iktar ma tkun stressed u għajjena jaf inqas ħadd kas kemm ħadd iekol, kemm ħadd ixrob. Ma jkollokx aptit. Jiġi kollox ma kollox, eżatt, u ħajaffettwa mbagħad mod indirett. Jaf ma tkunx tixtieq daqshekk tqabbad il-baby dirett miegħek, li dik minnha nifisha taffettwa ħafna il-flow tal-ħalib. Ma jkollokx aptit tiekol jew tixrob, allura l-istess m'intix qed tgħin biex għall production tal-ħalib. Dawk qisu l-iktar li Semmejt din il-baby tqabdu dirett, ġifieri meta tiġbed
U meta il-baby tqabdu dirett, tkun differenti? Hemm differenza, ovvjament it-tnejn li huma tkun qed tagħmel stimulation għall-breast, ġifieri I mean it-tnejn huma tajbin, però meta tqabbad il-baby dirett miegħek ħadd tistimula ħafna iktar il-production tal-ħalib. L-ewwel net għax il-baby il-ġibda tiegħu hija iktar qawwija. U wkoll hemm dawk il-hormones. Eżatt, il-fatt li l-baby qiegħed miegħek mhux qed tara biċċa plastik. Imma mbagħad naħseb illi jekk l-om tkun qiegħda fi stat illi pereżempju jiena fil-baby tqum ħafna tħossha jiena, tagħmel li pereżempju tespressja u jkollha bot il-wieħed biex il-missier jieħu over jew il-partner whoever. U għal kont tista' torqod 6 hours stretch. Huwa vera ngħidu l-importanti ħafna li tqabad il-baby dirett, imma importanti iktar li l-om tkun f'stat tajjeb. Ġifieri jekk inti tara li m'intix qed torqod il-ħin kollu kif tgħid kważi qed jaqbdek kważi tħossok depressed ħabba l-breastfeeding. Ovvjament it's not the end of the world jekk jew tespressja jew forsi tħallat ftit bil-formula, ovvjament da kulħadd differenti, kull baby differenti, hemm trabi li huma ħafna iktar demanding minn oħrajn. Ġifieri di kulħadd ħajamel skont kif iħosslu l-aħjar għalih u għall-familja tiegħu. At the end of the day l-importanti li t-tarbija tixrob. Eżatt, ekku. U torqod u l-om tkun. U l-om tkun. Jiena naħseb li jekk tkun qed taffettwak ħażin, aħjar taqleb għal formula u inti tkun l-om tkun fi stat illi tista' tkun preżenti b'mod tajjeb għat-tarbija milli. Ekku. U fil-verità daw l-affarijiet kollha li semmejt fuq ikel, apart il-kaloriji u hekk, u advice tajjeb in general għal mara wara li twelet għax inti fil-verità anke biex iġib saħtek lura u tħossok tajba huwa tajjeb li wara dejjem, imma speċjalment wara li jkollok baby li kemm jista' jkun tikol dieta nutritious kemm jista' jkun tarli qed tikol ikel tajjeb ħalli inti wkoll tħossok tajba jkollok recovery tajba wara li. It's a form of self-love li tagħti lilek li kien nutrittiv. Għax li anke inti tħossok pereżempju ġejja f'shape. Eżatt, inti tħossok aħjar. Tħossok aħjar. Anke jien pereżempju kont tħossi tajba li anke voljat kont naf breastfeeding waħu ħanamel ġurnata tad-dar, kont nagħmel naqaxari, inbiddel ma tibqax bil-piġama. Għax ovvjament breastfeeding u li huma ta' toħroġ għalkemm ma tiġġor ħafna affarijiet miegħek li kienet plus, ma tiġġor misħun, il-basket kienu kważi vojt. Imma dejjem kien jillimitani x'nilbes. Allora dejjem jort nilbes xi ħaġa wiesa, jort nilbes qamiż. Anka pereżempju tixtri aħweġ differenti. Kollox fih tiegħu, fis-sens stritt eżatt. Tixtri aħweġ differenti biex inti tħossok li pereżempju għalkemm forsi tilbes dejjem omos għandek omos naqkolur differenti għal feel good għax hija change ukoll għal mara li fil-li pereżempju independent u fil-li għandek persuna dipendenti kompletament fuqek li ovvjament. Eżatt. Jiena naħseb il-qatna ħafna mill-affarijiet tal-breastfeeding ma nafx xtaqx tgħaddi forsi xi messaġġ min-naħa tiegħek. Basically, I mean, don't be too hard on yourself. Fil-verità, it's not the end of the world jekk ma kellek xejn issajjar u spiċċajt darba firkil xi ħaġa forsi li ma kienx fiha l-affarijiet li suppost, ħanit inverted commas, però kemm jista' jkun bħala dieta regolari ipprova ara li kemm jista' jkun qed tieħu n-nutrienti li hemm bżonn. Issa jekk forsi tħossok li m'intix ċerta, forsi sieħu opinjoni minn xi ħadd jew saqsi xi ħadd biex inti forsi tħossok daqsxejn iktar at ease. Jien nistax naħseb bħala parir minn naħa tiegħi bħala om li ġieli esperjenzajt li għaddejt mill breastfeeding. L-ewwel nett qabel ma wellit kif kelli ċans kont nipprepara ħafna ikel fil-freezer. Vera. Slati, jekk kont nagħmel imqarrum, kont nagħmel dish extra. Biex issib, speċjalment l-ewwel 3 ġimgħat sakemm issib il-da tiegħek. U ma tiddejjaqx issaqsi għall-għajnuna, mant il-familjari, mant il-ħbieb. Jiena pereżempju ma pereżempju jekk tagħmilli dish ikel tgħidx kemm napprezzah, għax fil-verità meta tkun breastfeeding ma tantx jistgħu jgħinuk li jżommulek it-tarbija biex ituha l-botil waqt li inti qed issajjar. U fil-verità t-tarbija l-om tagħha trid l-ewwel ftit sewwa.
Allergic nillaħu jek per eżempju tejni fl-ikel, jina fl-ewwel ġimgħa per eżempju kienu sajru lil kunjata u għammi, allura kienu fit-tieni wieħed. Eżatt. Għax fil-tieni wieħed ma tantx kelli ċans nipprepara fil-freezer, Eżatt. ngħid id-dritt. U kont evitajt minn nġib ħafna daw it-takeouts għalkemm Eżatt. mit-takeouts u il-ġurnata hemm l-options ta' Ekku, hemm ħafna tipi li hemm tista' ħafna options tieħu, li m'għandux xi ġifieri. ħaġa li jekk ħaġib takeout Bil-fors. chips u burger jew Ekku. pizza, hemm anke healthier options. Imma then again, homemade is always best. Ekku. Ġifieri ma jiddejqux jitolbu lajnuna Ekku. fejn jidħol ikel jew pereżempju ma tista' tiġi titwil il-ħwejjeġ ħan nistrieħ ftit. Ekku. Għax forsi nipprovaw laħqu ma' kollox, we try to be superhumans u xi kultant nemmel li nkunu superhumans. Imma kif qed inti we don't have to be hard on ourselves. Għal xumbat at the end of the day ħadd batilhom u jekk tbatilhom tbat it-tarbija magħhom. Ekku. Grazzi ħafna li inti li kont Thank magħna you, u samt inti. magħna pariri siwja fuq il-nutrition u l-breastfeeding.